Għattini darba Ray Ferris li kien Chief Project Officer fl-Ena Malta ma nstabx ħati ta' akkużi ta' korruzzjoni u frodi. Fil-fatt kienet il-qorti tal-appell li preseduta mill-imħallef Edwina Grima li konfermat is-sentenza tal-ewwel qorti. Biex għattini darba l-qorti ma mniċ il-verżjoni ta' George Farrugia, protagonist tal-iskandlu taż-żejt li kien ingħata maħfra presidenzjali mill-gvern ta' Lawrence Gonzi. Ray Ferris dejjem ċaħat l-allegazzjonijiet li għamel Farrugia li kien akkużah li talbu 40,000 euro biex jaddihom lil membru tal-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt biex huwa jingħata l-kuntratti. Min-naħa l-oħra l-prosekuzzjoni saħqet li George Farrugia qal li Ferris irċieva rigali tal-fidda li laħqu 8,000 euro biex influwenza bord ta' ġudikazzjoni fl-Ena Malta. Iżda Ferris ċaħad dan u qal li kien Farrugia li taħ dawn ir-rigali u aċċettahom bħala rigali tal-miliet u mhux fatt ta' korruzzjoni. Meta l-imħallef Grima analizzat dan flimkien ma' provi oħra u sentenza ta' iktar minn 100 paġna mill-ewwel qorti, Ferris inħeles minn kull akkuża. L-iskandlu taż-żejt li fiċ-ċentru tiegħu hemm George Farrugia u nies oħra li jidhru l-qorti huwa l-ikbar skandlu fl-istorja politika ta' pajjiżna. Faqqa qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u brabta miegħu hemm diversi persuni oħra l-qorti, fosthom Tancred Tabone, qarib tal-eks Ministru Austin Gatt u ex-Chairman tal-Ena Malta, kif ukoll Frank Sammut. Quddiem is-smieħ quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi mhux darba u tnejn tqajjem dubju dwar kemm kienet floka l-maħfra lil George Farrugia, b'investigaturi jgħidu li saru jafu biha mill-midja u jiddikjaraw li kellhom biżżejjed biex jaħdmu.